Nsemmilkom u nistedinkom għal programm ieħor ħajjitna ktib. Il-programm li fih jiena nlaqakom ma' kodba ovvjament u mal-awturi tagħhom. U lejla ħadd tal-programm nispera nkunu nafu xi ħaġa iktar dwarhom it-tnejn. Il-mistedden li għandi hawnhekk illum żgur diġà tafu ħafna dwaru, però forsi hemm min ukoll qatt ma ntaqa' miegħu. Diffiċli jekk ma tqajtux miegħu tafu dwar missieru, dwar nannuh saħansitra da biex ġej. Jekk jiena nsemmilkom pereżempju il-kunjom Lombardi. Jiena nistħajjilha din il-biċċa xogħol. Għalqa bid-dwili. Tagħmel ħafna bit-tajjeb u minn dejjem, u mbagħad jgħaddi żmien u jerġa' jkun hemm iktar eneb, l-għalqa terġa' tinbidel xi ftit, u mbagħad jerġa' jkun hemm għalqa din l-istess għalqa tagħti iktar prodotti oħrajn, u dat-tielet prodott jiena nsejjaħlu Emilio l-ewwel wieħed. Elio u Gino, il-kunjom Lombardi, li huwa l-mistidenti elu. Grazzi Gino li qiegħed hawnhekk. U jien nirringrazzjak tal-istidina tiegħek. Jiena qabiltek kollha ma'. Eżatt, għax aħna ġej familja ta' kittieba. Daqshekk. Barra jien issa it-tifel ta' oħti li qed jikteb ukoll. Hugh Lombardi, Kallejja Lombardi li qed jikteb science fiction. Għandu l-istil tiegħu wkoll. Ġifieri l-istorja tkompli. Eżatt. Biex ngħidu hekk. U inti qiegħed hawnhekk l-14 romanz tiegħek. Fid-del ta' Bastian. Nutli noqgħod ngħidilkom li interessanti u intriganti ħafna, jiena qrajtu u vera intriganti ħafna, però min qara pereżempju wieħed mill-kodba tiegħek ħallini ma' kien hemm Bastian imdaħħal fih. Eżatt. Issa, ħadd ieħor qed jgħid li huma daw li jafu minnu Bastian jew min kien Bastian, x'għandu x'jaqsam. Dawk li ma jafu xejn qed jgħidu li Bastian minnu. Tix tgħidilna naqra għaliex. Ħallini ma' huwa ktieb fuq karattru li kellu 35 sena dak iż-żmien qed ngħidu fis-sena 2000 li kien skizofreniku, ommu dejjem tindottrinaħ lilu u l-ħuħ ikbar minnu kontra n-nisa, avolja kienet maraj, u meta mietet baqa jisma leħna ġo moħħu u tgħidlu x'jagħmel u ġġalu joqtol in-nies. Irnexxielu joqtol 21 persuna qabel ma nqabad u miet fil-ħabs. Issa, jiena ili idajlu l-ħareġ 5 snin ħallini ma'. Il-qarrejja li kienu qraw dak ir-romanz baqgħu jippressawni biex jiena noħroġ romanzi kompli miegħu. U ktibt 3 romanzi bejniethom. U dejjem newden kif nista' nerġa' nagħti l-ħajja lil Bastian. Għax Bastian kien mejjed. Imma mbagħad ftakart li ħuħ li kien qatelu stess kien arus u kellu tfajla mir-Rabat u kien joqgħod il-Landrijiet u tfajla ġifieri distanza qasira. U tajt il-ħajja lill-ħajja ta' Carmena li kienet l-arusa ta' ħuħ. ħani għafem ma l-istorja. Per-fatti li t-najt li mod veru ġenjus, inti n-nexxilek, daħħal il-Bastian tal-romanz ta' qabel. Bastian qiegħed hemmhekk b'xi mod jew ieħor f'dar romanz, allura n-nies qed jgħidu ħanaraw da kif se jkun. Kull min qara dak u oħrajn issa se jqraw dan. Però mhux neċessarju li tkun qrajt ħallini ma' biex tieħu pjaċir taqra dan, għax l-istorja totalment differenti. Imma inti meta tkun qiegħed tistat ma nafx hekk titfa' il-ħobs l-ewwel. U l-ħobs jiġi u mbagħad eventwalment jiekol ukoll is-sunnara u taqbad is-sunnara. Issa qed naqbad qed insemmi s-sunnara kombinazzjoni. Inti bniedem li dilettant ħafna tas-social media. U għandek ukoll tuża dal-mezzi soċjali biex taqbad in-nies biex ikunu jafu x'qiegħed isir, anzi u jkollhom idea ta' preparat tal-jom. U saħansitra anke tagħmel filmati.
Ejva. Naħseb għanna filmat li ma nissa nisimawħ, Le. ma se naraw. Dan għal-filmat jinti tamlu. Najdilom teaser jena. Appuntu, għal-kull ktib li kollok. Min l-ħar ftit romanzi law bdejt namelom, naħseb hemm seba. Dan huwa it-teaser li qegħdin ngħidu, hawnhekk għandna spettur naħsebu. L-ispettur Paolo Grixti dak li der ħafna. Suppost miskin se jirtira. Minn ma leħ kien ħajrtira. Nista' ngħiduha, għax fil-bidunet. U s-surġent tiegħu. Li eventualment ovvja illi hija mara mejta. Eżatt. Li għandna hawnhekk. U hawnhekk se naraw xi ħaġa oħra wkoll l-istess. Mela hawnhekk qed naraw waħda mill-ġirien ta' persuna li kien jiffrekwenta Bastjan li qed tgħid li reġa' tratu hemm ma volja ilu mejjed daqs dawk snin. U jiġi dar-raġel ma nafux minnu. U dar-raġel ma nafux minnu li mar ikellem. U jieqaf, kif ngħidu, we go to black. Eżatt. U id-del ta' Bastjan, mela. Għamminna naqra ta' question mark kbira kif rajdu bl-Inglis u kol, xandu da eżattament. Pero insieħ il-ktib għalissa, għax kif najdu, romanz polizjesk, ma nissa najdu, isma taf kif spiċċa da, xaqbdu għek, eccetera, eccetera. Najdu, li jinti ktib, l-estate u għed minn daw l-14 li ktib. Għedħos li wasal iż-żmien tikteb ieħor. Issa, xikultan daw jiġu kidejat u tiħu nota taħħom daw l-idejat, tagħmel sessjoni miegħek waħdek ta' meditazzjoni biex nsejħela hekk, tajt jew hekk ġiri kollok tkun għaddej bil-karozza jew u tiġik bħallem hekk. Kif taħdem il-biċċa xogħol? Mela, wieħed mir-romanzi tiegħi jismu Bla Isem. Sewwa. Ħanajdlek kif ġiet l-idea tiegħu li nikteb dar-romanz. Mela, waqt li kont jgħat l-airport, konna sejrin il-Kroazja. Jiena u l-mara u t-tifla. U insib magazin mitlu fuq mejda sa' kemm isir il-ħin biex noħorġu għall-aeroplan u kien hemm xi ħadd qed ifittex persuna li ilu ma jara fuq 30 sena. Just baqgħet ġo moħħi u għaddiet. Meta wasalna fil-lukanda kien tard bil-lejl u għallunna li qudiem il-lukanda mbajja. Jiena bniedem li ma norqodx ħafna fil-5 ta' filgħodu kont qiegħed fil-gallerija b'tazza kafe u beda jisbaħ. U f'nofs dil-bajja kien hemm blata tonda li jiena stħajilta mara tqila qiegħda ġol banju. Sewa, u ġiet l-istorja ta' mara elitista li it-tfal tagħha ma tħallihom xi tħalltu ma nista inqas mill-klassi tagħha. Li toħroġ tqila minn electrician. Mela din taqfilaġ fil-kamra tagħha itqala kollha, iġġib qabla id-dar biex twellid it-tarbija u hi ma tkunx taf jekk kellix tifel jew tifla. Aħseb wara x'isima għalhekk Bla Isem u mbagħad l-istorja tkompli minn hemm. Mela. Dejjem ikun hemm xi ħaġa, jien li nħobb il-kwiet. U waqt li nkun kwiet timraħ kif ngħidu. Issa, xi ħaġa li kien hemm li hemm fil-prologu tal-ktib, fil-bidu tal-ktib, illi inti għattajt li dal-aħħar sar stil tiegħek biex ngħidu hekk, illi flok għandek storja waħda qed tibni tnej. Pari passu kif ngħidu bil-Malti. Għandek daw iż-żewġ tejjel li fl-aħħar imbagħad jitwaħdu. Mela. Joġobni dik il-verb li użajt għax rajta darba dat-tejtlieta li jitwaħdu għax għandek xirrit jgħid. Jien bdejt ngħid jitwaħlu. Inti użajt jitwaħdu għax isir wieħed. Għandhom bonus, għandhom żewġ tejjer, eventwalment se jsiru. Eżatt, mela. Għandek l-istorja ta' di fid-Delta Bastjan. Fid-Delta Bastjan. L-istorja ta' Alex u għandek l-istorja ta' Sander li mixin simultanjament imma paralleli minn xulxin li fl-aħħar tal-istorja jitwaħdu kif qed ngħid biex isiru storja waħda u tifhem għaliex kont qed taqra żewġ tejjer li inti ma nagħtik l-ebda indikazzjoni li għandhom x'jaqsmu ma' xulxin, però fl-aħħar
jkun hemm ir-raġuni għaliex. Issa, ħankompli, qed tikteb dal-romanċ il-ġdid tiegħek. Inti tibda bil-ftuħ, bil-bidu. Jgħidu ħafna, ma nafx taqbilx ukoll, illi l-importanti l-ewwel sentenza jew l-ewwel paragrafu huwa l-iktar importanti għax trid taqbad in-nies, tġibolhom il-kurzità. Di tuża ħafna u taqbel magħha l-idea. Jiena naqbel li r-romanz kollu irid ikun hekk. U hekk nagħmel jiena nikteb chapters osra u kull chapter jispiċċa bi cliffhanger jgħidula li inti waqaft eżatt qabel ma ħajġri xi ħaġa. U r-romanz nipprova li jkun għax da joħloq ċitament fil-qarrej, mela kull storja, kull chapter, jekk jista' jkun kull paġna tispiċċa biex iġġalek tkompli taqra. Fil-fatt hekk jiġri, jekk kważi taġġel biex tispiċċa iċ-chapter għax taraħ li kważi spiċċaj, ħanara x'ħajġri wara. Kif se jkompli. Ġifieri, importanti li l-ftuħ importanti ħafna jkompli anzi li kważi. għaddej sal-aħħar u fl-aħħar nħobb nagħmel sorpriża jien. Ġejja l-aħħar ukoll. Però fil-fatt imbagħad l-estejt il-bidu, it-tmiem. Issa tmiem għandek xi ħaġa oħra, hawnhekk kif narah jien, inti hemmhekk alla żgħir, fis-sens illi fidejk qiegħed dal-bniedem kif se jispiċċa jew din l-istorja kif se tispiċċa. Id-destin tal-karattri kollha. Biddela fin-nofs. Pereżempju biżejjed ħanuża eżempju żgħir ta' alla żgħir. Fil-bidu ta' Delta Bastian għandek l-ispettur l-ispettur ta' pulizija se jirtira. Eżatt. Qed jagħmel festin, wasal qed jgħidulu prosit. Jiġi l-kummissarju, fejn se ġara għad għandek każ. Hemmhekk inti iddeċidejt li dak miskin se żidlu. Fil-fatt huma kienu qed jistennew lill-kummissarju biex jiġi jieħu drink magħhom. Minflok ġie bdil karta għallu insa kollox u għandek każ ieħor x'tagħmel qabel ma titlaq. Għandek wieħed bil-ħadd Emanuelico. Iva. L-assistent kummissarju. Kummissarju. Mela, għandek il-bidu, għandek il-tmim. Issa mbagħad se tibda pass tibni. Ġirit ikollok idea u tżid biċċa minn wara għax ħafna drabi. Jiena meta nibda nikdbu r-romanz dejjem ikolli tmiem f'moħħi, però 9 minn kull 10 nibdlu. Għax tiġini idea iktar eċitanti, isbaħ iktar li il-qarrej ħajħu pjaċir jaqra milli tkun ġietni oriġinarjament. Issa ponejt jiena lek saqsejt jilek. Issa jienu nibni l-istorja u mbagħad kważi jibdew imexxuk il-karattri. Meta kont qed nikteb Bastian, meta kont qed nikteb ħallini ma' Bastian kien ikun miegħi 24/7 John. Kull fejn immur, kull ma qed nagħmel, Bastian qed jgħidli ġejja dik, ħanoqtolha, ħanarak hekk il-ħin kollu ippossessani kważi kien. Da Sander għamil l-istess. Il-karattru tant ikun vibranti li tkun ħloqt. Li jibda jgħidlek hu x'se jagħmel u ma jagħmilx. Tgħid li inti sirt skizofreniku wkoll. B'xi mod. Ħansaqsik xi ħaġa għandha x'taqsam ftit, meta tkun qed tikteb. Tħobb tkun waħdek, tħobb tkun fin-natura, tħobb għandek xi post speċjali, mużika. Jiena nikteb id-dar. Sew għandi l-uffiċċju u nikteb hemmhekk. Però kif għedna, immur fejn immur moħħi qiegħed x'ġej issa, x'se nikteb issa. Ġieli immur id-dar u l-idea li tkun ġietni waqt li qiegħed il-baħar pereżempju wiċċ il fuq. Ġol ilma mmur intajjar żewġ chapters u nerġa' ndaħħal dan li tkun ħsibt hemmhekk. Tkun ħsibt. Inti dejjem jien. Meta qed tikteb, naf jew għandek grupp ta' nies li tista' titkellem magħhom u tisma' l-idea tagħhom ukoll. Għandi 4 min nies. Nista' nsemmihom lok? Tista'. Ma jiddejqux. Claire Asa. Telma Bela. Pulizija, ex-surġent ta' pulizija. Allura tgħinni ħafna fl-aspett pulizjes. Telma Bela, Konstantino Vella u Kevin Tanti. Eżatt. U kif tmur magħhom da? Mela,
kull chapter dawn jieħdu paċenzja bija jaqrawh kif nibatulhom u jtun il-feedback tagħhom fuqhom. Issa min jiġbid li l-attenzjoni fuq li għamilt werqa ħadra f'warda safra, eżempju. U min jiġbid li l-attenzjoni li għadni ma saqqejtiex il-warda. Issa fejn nara li huma għandhom raġun, għandhom punt li mhux se jtelfuni minn dak li rrid nasal għalih, hemmhekk naċċetta l-kritika tagħhom u nirranġa li u nerġa' nibatilhom biex jismu. Imma mhux dejjem nkun nista' nagħmel hekk għaliex inkella jekk ħanibdel dil-ħaġa naf nitlef xi ħaġa oħra. it-triq għalfejn irrid nasal. Isek qed tirranġa xi ħaġa, ċalaqt biċċa ġebla minn hawn, ċalaqta ma mbagħad qed saċċedi x'imkien ieħor li ma kellekx moħħok li tagħmel hekk. Ġifieri dawn ma jkunux biex ngħidu bl-Ingliż one-on-one, tġibhom id-dar jew tintaqgħu x'imkien. Le, bl-email. Ma tihom f'kafe u naqra kejk biex jiġu għandek. Tihom ukoll fil-miliet forsi. Ġifieri dawn jisimgħu l-idejat tal-oħrajn ukoll jew din ma tkun għad konferenza biex ngħidlek. Laqqas. Jibgħatu għandi chat group. Sew, all right, jibgħatu hemmhekk. Imma ġeneralment jew biex ma jinfluwenzawx il-xulxin, jiktbu li personali. Ġifieri, inti anka l-idea ta' ħbiebek stess ukoll ma turihomx kollox qiegħed isir kważi. Huma ma jorux lil xulxin, ngħidu hekk, sewwa, għax jiena nibatilhom iċ-chapters separatament. Sewwa, huma peress li hemm iċ-chat jistgħu jwieġbu fuq hemm. Imma jwieġbu personali kollha. Issa dana huwa dak li ngħidu self-published. Li inti tħobb meta tgħidu self-published. Nagħmel kollox jiena mill-istorja, l-publication, il-distribution, mill-A. Normalment qed ngħid hekk kieku għandek pubblikatur, taqbad il-manuskritt u tibgħatu għand il-pubblikatur u jaraw jekk se jagħmilulek fuq kollox jew le. Inti ddeċidejt li dan se tagħmlu. Allora, fejn imur fil-każ tiegħek? Xi ħadd qaret għall-provi, pereżempju, għandek il-ħadd? Żgur, hemmhekk hemm tidħol Sandra Bajjada, tagħmel il-qari tal-provi u ma jaħar bilha xejn. Issa ħanajt ħaġa żgħira għal dawk li qed jisimgħu forsi l-qari tal-provi. Di mhux sempliċement biex jekk nesix jagħmel pereżempju full stop jew kif inhu, anke ġieli xi kultant tgħidlek isma' ħija tirranġa. Żgur, pereżempju sentenza ma tagħmilx sens. Ħafna importanti. Inti jekk il-ktieb ma jkunx kif għandu jkun, jekk il-qarrej ħajqgħod isib żballa u żballem, ħajitlef l-interess mill-istorja. Sewwa? U il-messaġġ li trid wassal ma jasalx. Xogħol min qed jagħmel il-qari tal-provi ma jkunx qed jaqra l-istorja, as such, irid jaqra kull kapitlu, irid jaqra darbtej. Darba biex jara kif inhi l-ortografija tal-istorja u mbagħad jerġa' jaqrah ħabba l-iżbalji li jkun għamel l-awtur. Fi żmien, ngħid fi żmien jiġifieri ħafna snin ilu, l-qari tal-provi kien ikun, ikollok xi ħaġa u jara għalek eżattament jekk tipografija ħallejx il-full stop ħallejx dier, ma kienx etik dal-feedback biex ngħidu hekk kif isiru illum il-ġurnata. Illum il-ġurnata saret professjoni. Fil-fatt hawn korsi apposta hawn Malta għal-qari tal-provi għax huma nies importantissimi, mhux importanti. Għax anke meta taqra ktieb jgħidlek imnalla jkun qarrej tal-provi tiegħi għax għandi ħafna relazzjoni miegħu jew magħha għaliex jaqgħad kollox. Ejja, użajt il-kelma jaqgħad, mela wasal issa, ħareġ mill-provi, eċetera, u inti tieħdu għand l-istampatur. L-istampatur? Ħanaqta l-kurzità, ma nafx modern jew antika int, ikollok id-dokument kif konna nafuhom qabel toħodlu kollox jew toħodlu pendrive. Illum bil-pendrive. Illum email. Illum ċaqla mid-dar. Eżatt. Il-proofreader, il-Sandra, tajta print
biex tikkoreġi fuq. Sowa. Għax u iktar prattiku milli fuq l-internet. Imma il-bqija l-lum kollox bit-teknoloġija. Qed noqorbu lejn l-aħħar. U vera, ma samminix se jiġru ma jiġrix, pero jen semmu naqra il-kast, tlita minn nies, per eżempju, tista' semmi wieħed prinċipali, jekk insemmi Sander nistgħu. Sander huwa karattru ewlieni. Sander Khan. Sander Khan. Sander Khan. U mbagħad għandek Dispettur Pawlu Grixti. Qabel ma ngħidu qed nħares naqra dik biex tgħidli li tgħid ġdid tgħid minn soħra. Dispettur Pawlu Grixti. Il-kollega tiegħu Tony Buzutti. U mbagħad hemm il-qattil. Appuntu. Ma maħjar ma Jina għattissa jek għattil, najda, nkella le. U l-qattil, spietat. Ekku. Daqsek. Li hu bħala karattru differenti totalment minn Bastian. Għax tinsix li qegħdin fid-del ta' Bastian. Issa d-del jista' jkun jew del li qed itik naqra soljef mix-xemx, jew del li ġej xi ħaġa minn warajk u tefa del ikraħ fuqu. Jista' jkun del, jista' jkun sabiħ, jista' jkun del. Għax kifet fil-poster min ħaseb li l-inkwitadda jerġa' jaħsibha. U jinsa ngħidulhom oħra u nagħlaq biha. Jekk qed taħsbu li t-tmiem tal-istorja huwa l-veru tmiem, għajdu tajt veru tmiem. U nifqu hemmhekk. Gino, grazzi ħafna tal-li kont qiegħed hawnhekk, smajna xi ħaġa dwar il-ktieb fid-del ta' Bastian, tkunu tafa ħafna iktar meta taqraw dan il-ktieb, huwa self-published, u s-sibuħ kulħadd jaf kif is-sibuħ. Għal darbohra nirringrazzja lil dak kollha illi taw simhom biex jittella dan il-programm. Nara il-nies hawnhekk dejjem il-camera persons u l-flor jittuna ringrazzjament tal-mexa kolossu, il-produzzjoni, il-direzzjoni minnaħa ta' wara. Nħallikom għal darbohra Gino Lombardi, il-ktib tiegħu fid-del ta' Bastian. Minnaħa tiegħi, grazzi u saħħa.